Wieħed mill-uniċi 7 residenti ta' Ħattart li qed jitolbu l-qorti twaqqaf il-proġett Tac-Central huwa ħaten l-Eks Ministru u ex-Membru Parlamentari Nazzjonalista Cassar li rreżenja fl-2015 wara li kienu żvelati pjaċiri u għotjiet mingħand kuntratturi. Il-Gazzetta Kulħadd irrapportat li Vella Haber huwa wieħed fil-lista ta' 7 residenti minn fost eluf li jgħixu f'Ħattart li naqdu fit-talba biex jitolbu lill-awtorità tal-ippjanar twaqqaf il-proġett ta' titjib fit-toroq ewlenin bejn l-Imrieħel u Taqali. Vella Haber ħaten Cassar huwa magħruf sew li huwa ħaġa waħda miegħu, tant li anke kien is-segretarju privat tiegħu meta Cassar kien Ministru għas-Saħħa taħt amministrazzjoni preċedenti. Minkejja li Vella Haber qatt ma semma fil-każ u kien jokkupa din il-kariga anke fi żmien li fih allegatament seħħew it-tranzizzjonijiet li ftit snin wara waslu għar-riżenja tal-istess Cassar. Cassar u Vella Haber għandhom proprjetajiet ma' ġenb xulxin fl-inħawi fejn se ssir waħda mit-toroq il-ġodda tal-proġett. Din it-triq il-ġdida ilha markata fil-pjanti tal-iżvilupp ta' Ħattart għexieren ta' snin minn qabel ma nbnew l-istess djar. Madankollu il-gvern immexxi mill-kabinet li kien jifforma parti minnu Cassar sal-2013 għal xi raġuni jew oħra ħalla l-proġett fuq l-ixkaffa. Minn meta Infrastruttura Malta ħabret il-proġett Tac-Central l-investiment li se jwettaq dan il-pjanijiet li ilhom snin biex isiru, fuq il-mezzi tal-medja soċjali Cassar spiss ikkritika dan il-proġett. Madankollu minħabba d-deln tal-allegazzjonijiet li waslu għar-riżenja tiegħu ftit snin ilu ma tantx jista' joħroġ on u kontrih. Kien għalhekk li ntieħdet id-deċiżjoni li jkun Vella Haber lider u spalla ma laqdiet kontra il-proġett biex ikompli Jimbotta ħalli l-proġett ma jsirx. F'Lulju li għadda l-awtorità tal-ippjanar approvat il-pjanti tal-proġett biex dan ikun jista' jitwettaq. L-istudji tekniċi u xjentifiċi dwar dan il-proġett juru li l-proġett se jwassal biex il-ħin tal-ivvjaġġar f'dawn l-inħawi jonqos bin-nofs, waqt li jonqos ukoll ħafna tniġġis fl-arja mill-karozzi li bħalissa jagħmlu ħafna ħin staġnati fit-traffiku f'Birkirkara, f'Ħattart u f'Ħalbalzan. Il-proġett se jżid ukoll kilometri sħaħ ta' korsiji għar-roti, ħafna bankini ġodda, faċilitajiet aħjar għal passiġġieri tal-karozzi tal-linja u żoni sħaħ imsebħa bis-siġar u bil-pjanti, 212% iżjed milli hemm illum. Ir-rapporti jinkludu wkoll li meta jitlesta l-proġett, il-komunitajiet ta' Ħattart, Ħalbalzan u Birkirkara mhux biss se jkollhom arja aktar nadifa, iżda se jkollhom ukoll ħafna aktar siġar milli hemm illum. Iżda din il-ġimgħa numru ta' qdiet ambjentali u 7 residenti fosthom Vella Haber talbu lill-awtorità tal-ippjanar twaqqaf il-permezz. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.